Permezz tal-inizjattiva proġettaw dejt toroq fil-lokalità tiegħek ingħata bidu għall-bini mill-ġdid ta' 50 triq, bosta minnhom residenzjali fad ta' lokalitajiet awċin. Fit-triq il-Ħamrija fix-Xewkija fejn saret il-konferenza tal-aħbarijiet, wieħed seta' josserva x-xogħlijiet li qed isiru fejn f'naħa tat-triq qed jingħata wiċċ ġdid u beda x-xogħol fuq il-bankini fil-waqt li iktar l-isfel qed isir xi tħaffir u tibdil ta' servizzi. Hawnhekk il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana spjegat li dan il-proġett se jġib kwalità ta' ħajja aħjar. Huwa xogħol li huwa ta' road build-up, jiġifieri qegħdin nidħlu wkoll anke fuq il-kostruzzjoni proprja ta' triq fejn qed nibdu s-servizzi, qed nibdu l-bankini u allura qegħdin nerġgħu nibnu mill-ġdid l-infrastruttura ġewwa Għawdex. Ifisser li permezz ta' dan il-proġett mhux biss ser ikollna infrastruttura ta' toroq tajba ġewwa Għawdex imma wkoll immaniġġjar ta' traffiku aħjar ifisser ukoll kwalità ta' ħajja aħjar għall-awċin u għal kull min ikun fuq din il-gżira. Il-Ministru spjegat li t-toroq intażlu wara konsultazzjoni mal-kunsilli lokali rispettivi. Spjegat kif diġà għaddej xogħol fuq toroq madwar Għawdex kollu u ġew ippubblikati tenders għal toroq fosthom triq li Mallem u triq ta' wara s-sur fil-Belt Victoria u triq iż-żewwieqa fil-qala. Saħqet li l-Ministeru qiegħed jeżiġi li jsir xogħol ta' kwalità u b'rispett lejn iż-żminijiet ta' tlestija maqbula bejn in-nies tekniċi biex jitnaqqas l-inkonvenjent lir-residenti u lil kull min jagħmel użu mit-toroq. Temmet tgħid li dan il-programm se jindirizza wkoll toroq arterjali u qed jitħejja t-tieni ċiklu tiegħu fejn diġà qed jiġu identifikati xi toroq oħra li jitħabbru iktar il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.